Kemmi twaqda il-program tkellimna kemm importanti li madwarna kemm id-dar jew fuq il-post tax-xogħol ikollna l-pjanti u tkellimna wkoll kemm importanti li anke fil-bathroom forsi nintroduċu xi pjanti. Kemm importanti li jkollna l-pjanti fil-ħajja tagħna? Naqbel miegħek fuq dal-kumment, jiġri naħseb kull persuna li nqasijiena personali meta nkun f'xi ġnien jew imdawwar b'ċertu vegetation. Il-feeling li tħoss dejjem personalment ikun dejjem iktar pożittiv, ġifieri jiena nemmen lill-bniedem trabba meta aktar wieħed imur lura f'environment iktar aħdar. Allura ovvjament hija fid-DNA tagħna li iktar ma nkunu fl-ambjent naturali tagħna il-feeling ħajkun aħjar u iktar pożittiv. Għal-mistoqsija tiegħek tal-pjanti fejn jidħol bathrooms. Il-bathrooms hemm ġiex affarijiet, hemm ħaġa pożittiva f'sens ta' illi jkollok iktar tendenza ta' moisture fl-arja, ġifieri jkun hemm iktar umdità, allura ċertu pjanti ta' ġewwa li aħna npoġġuhom ġewwa ħajkollhom l-aspett ta' umdità. Illi fl-ambjent naturali tagħhom, fil-foresti għall-argument fejn ikunu fil-parti baxxa fejn ma titħolx ix-xemx. Hemmhekk ikollok moisture qawwija, ovvjament għandek evaporation tilha mill-art u tkun kebd taħt siġar kbar. Però mbagħad ikollok normalment ikollok problema ta' dawl. Għax il-bathrooms kollhom naqgħu limitat fejn jiġri kollok tieqa żgħira, ġurnata magħluq il-bieb. Allura hemmhekk naqa' triki fuq iċ-choice tal-pjanti li tagħżel għall-bathroom. Issa jekk wieħed irid għandu l-ispazju fejn jitfa, hemm soluzzjoni fejn wieħed jista' eżempju jinstalla ġo s-suffett xi tip ta' dawl tkun speċifikament għal dawl għall-pjanta biex jikkumpensa għal dak in-nuqqas ta' dawl. Ġifieri dan jista' jżommu mixew l-argument 5 sigħat, 6 sigħat biex jittopja id-dawl li għandha bżonn il-pjanta biex jitiqpa ħajja u tiżviluppa healthy, tifhem? Ġifieri dawk bażikament, ġifieri issa jekk għandek bathroom li din għandha d-dawl u għandek il-moisture mbagħad tkun at the best li tista' jkollha. Issa tista' semminna forsi idea ta' pjanta nistgħu nagħmlu fil-bathroom? Ifimni tittara li taqbad tispeċifika tip ta' pjanta għax tittara dawk il-ġiex elementi ta' dawl iktar importanti, ġifieri u l-ispazju. Ġifieri jekk għandek id-dawl daqs il-living room, għall-argun tista' tuża pjanti naf bħal kentja, tifhem jew draxxena. Ġifieri tittara mbagħad il-location u l-ispazju li jkun hemm. Tifhem? Ġifieri tkun aktar speċifiku biex tirrakkomanda pjanta partikolari. Dejjem isaqsu li xi espert bħalek u x'hekk.